Ideat komuni li jaqsmu viżjoni favur ġejjien fis-sod u għawdex aħjar. Kien dan is-sentiment li karatterizza l-laqa li kellu l-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien mal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Fawdex kif Bernard Grek laqa rappreżentanti tal-GTA fid-Dar Ċentrali fejn preżentawlu l-proposti għal-budget. Waqt il-laqa semma fost oħrajn il-bżonn li l-Gozo Channel kollha vapur ġdid li jaqdi l-ħtiġijiet tal-awċin u daw kollha li jagħmlu użu minn dan il-mezz ta' trasport kif ukoll li jiġi żviluppat parkeġġ taħt l-art fir-Rabat il-koll proposti li l-Partit Nazzjonalisti lu jisħaq dwaru. L-Assoċjazzjoni stqarret li tinsab imħasba minħabba l-iżvilupp eċessiv u dak li ddeskrivitu bla pjan li qed iseħħ propju fil-Gżira Awċija fi komplit tajt li dan il-bini kollu qiegħed jaffettwa b'mod mill-aktar negattiv fil-karattru tal-Gżira. Kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq dwar l-importanza li għawdex nieħdu ħsiebu il mhux biss ikun formalità narrattiva tal-Gvern jew mezz mnejn iġib aktar voti, iżda Gżira li tista' tagħti il-kontribut tagħha lil pajjiż anke b'mod ekonomiku. Intant il-GTA saħqet li hemm bżonn li jiġu inċentivati niċeċ turistiċi ġodda u proponiet b'saħħa li l-Gvern ma jibqax jikkompeti mas-settur privat fl-inkaġġ tal-ħaddiema. Bernard Grek saħaq li llum il-ġurnata ħadd jaf il-Gżejjer Maltin x'għandhom bżonn u din ma hija xejn ħliefrieda politika. Wasosna li l-Partit Nazzjonalista la darba jiġi fdat mill-poplu biex imexxi l-pajjiż deċiż li jimxi bil-prijoritajiet favur Malta u Għawdex aħjar fosthom milli Għawdex ikun rikonoxxut bħala reġjun u permezz hekk b'kunsill reġjonali l-Gżira Awċija tkun tista' titmexxi aħjar. Għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm preżenti Shadow Ministers Alex Borg, Rebecca Borg kif ukoll Jerome Caruana Cilja.